bħalma tkellim diġà fuq esponenti oħra tal-medja, il-saħħa tiegħu qiegħda dejjem timpruvja dejjem għall-aħjar u għadu rikovera ġewwa l-ITU, però is-saħħa tiegħu tul din il-ġimgħa issa għaddiet ġimgħa u ftit ġranet, jiġifieri, dejjem qiegħda tmur dejjem għall-aħjar. Fil-fatt l-aħħar updates li nista' nagħti ħanejtek dawn l-aħħar jumej kienu illi beda jiekol anke xi ikel solidu għax l-ewwel ma beda jiekol kienu xi liquids u issa il-ġisem tiegħu qed iżomm anke s-solid ġifieri din hija xi ħaġa pożittiva immens illi l-ġisem tiegħu qed jirrispondi ħafna għall-kura li qegħdin tingħatalu u fil-fatt anke qed jgħidulna ħanejtek bin qiegħed jieħu ħsiebu illi l-affarijiet kollha li qegħdin jagħmlulu il-ġisem tiegħu qiegħed jaċċetthom għaliex kien hemm ħafna interventi li sarulu u dawn l-interventi kienu ta' suċċess u l-ġisem tiegħu qiegħed jaċċetthom. Ġifieri dik hija sinjal pożittiv immens. Fuq is-saħħa tiegħu bażikament ħanejtek li wieħed jista' jgħid biss illi t-triq hija twila, però li miexi l-qoddim u li qed isir dal-progress li f'ġimgħa fl-opinjoni tagħna wara dak li kienu qalulna speċjalment fil-bidu li kien f'xifer il-mewt huwa xi ħaġa pożittiva immens. Jiena għalina iswa u għall-familja niswa bħala miraklu. Intom bħala membri ta' Korp ta' Pulizija, ovvjament qegħdin turu element ta' solidarjetà u appoġġ lil-Sur Kemri. Naf ukoll li nfetħu ġiex kontijiet bankarji għad-donazzjonijiet. Li nista' nispjega ħammur lura meta ġara l-inċident. Kif ġraw ħanejtek is-sekwenza tal-events kif ġrat għaliex u qed ta' kemm il-darba din. Wara xi ġurnata wara li ġara l-inċident, jekk mhux dakinhar stess, kien hemm diversi persuni fosthom membri tal-korp illi ħassew illi ħanejtek kellhom jibdew jiġbru xi flus. Minn hawnhekk nixtieq nerġa' nirringrazzjahom il dawn il-persuni għaliex l-inizjattiva tagħhom kienet ta' qalb tad-deb ħanejtek. Biss però il-familjari meta saru jafu peress li kienu għadhom ix-xokkjati qas kienu jafu ħanejtek x'laqathom ukoll fil-bidu irridu jaraw daqsxejn is-sitwazzjoni l-ewwel u tkellimt magħhom jiena u talbuni sabiex nikkomunika ma' daw il-persuni li qegħdin jiġbru fil-fatt konna ħriġna ħanejtek stqarrija illi tlabna lil persuni li bdew jorganizzaw xi events u jiġbru xi flus biex iżommu kollox on hold. Fil-fatt din l-assessment u din l-analiżi ħanejtek li kellha ssir saret, orajt mhijiex konklusiva li għandna l-affarijiet bil-karti f'idejna jew xi stimi, biss però l-inġeris nafu x'inhuma, nafu lejn xi tinħarsu u ovvjament in-nies li qegħdin viċin ta' Simon, il-familjari u l-ħbieb li qegħdin naħdmu l-iktar viċin tiegħu, ix-xewqa tagħna hija waħda, hija dik illi lil Simon nerġgħu nġibuh kif kien. Ovvjament dak li jkun jafaq ras wiċċu meta jismaħħa xi ħaġa bħal din, imma dik hija xi ħaġa dak huwa t-target tagħna. U biex nilħu dak lan irridu ntuħ l-aqwa trattament li jeżisti. U mhux qed nitkellmu lokali biss, qed nitkellmu l-aqwa trattament li jeżisti madwar l-Ewropa, jekk mhux fid-dinja jekk hemm bżonn. Jiġifieri aħna qegħdin nagħmlu riċerki tagħna biex naraw fejn. U konsegwentament ta' dan ittieħdet id-deċiżjoni illi jiġu mwaffqin dawn iż-żewġ kontijiet. Fil-fatt il-bieraħ ħriġna dawn iż-żewġ kontijiet u ħabbarna anke l-ġurnata ta' qabel anzi kienet kont tkellimt jiena fuq il-medja u qed illi dan il-ġbir ta' fondi ħajjerġa' jibda jsir, biss sar il-homework ħanejtek u dan il-ġbir ta' fondi ħajkun fil-fatt biex nispjega eżattament dawn iż-żewġ kontijiet huma biss l-ewwel pass li ħajjiġri. Iż-żewġ kontijiet u l-ġabriet u l-inizjattivi għax f'dawn il-ġranet qegħdin jikkomunikaw miegħi u mal-kollegi tiegħi ħbieb ta' Simon u l-familjari diversi persuni li jixtiequ anke jorganizzaw xi attivitajiet, bike rides, attivitajiet ta' xi parties jew hekk li jiġbru l-fondi. Aħna qegħdin organizzati biex ħriġna daw il-kontijiet u ħajjitfgħu n-nies fihom. Għandna nies illi huma kolletturi, għandna 3 kolletturi fil-korp tal-pulizija u tajjeb illi ngħid min huma daw il-persuni għaliex għad hemm xi nies li qed jistaqsuni kif ħanagħmel biex ngħaddi l-flus. Fil-korp tal-pulizija għandna 3 persuni inkarigati bħala kolletturi li huma l-Ispettur Omar Zammit, stazzjonat id-depo, għandna l-Ispettur Mark Merċieqa li huwa stazzjonat l-Asa ta' Sliema u l-Maġġur Nicolas Farrugia stazzjonat ir-Rapid Intervention Unit. Bażikament dawk illi huma naqra midħla mal-korp jew membri tal-korp ifittxu lil daw il-persuni biex joħorġulhom l-irċevuti ħalli kollox ikun accountable. Issa minn hemmhekk aħna ħanimxu
lejn il-pass li jmiss li huwa eventwalment ħanimxu lejn il-pass li jmiss li huwa l-iktar ħaġa importanti. U li kienet ir-raġuni għalfejn il-familja, letteralment il-familja aċċettat illi jsir il-ġbir ta' fondi. Għaliex aħna primarjament ħankunu qegħdin niġbru għal Simon u għal kawża tiegħu. Però aħna għadna ma nafux jekk hux ħajnġabru jekk hux ħajkun hemm surplus pereżempju, jkun hemm iktar flus milli hemm bżonn. Allura, as we speak, komunikajt ma' kumpanija legali illi qiegħda taħdmilna fuq fondazzjoni, qegħdin jiffurmaw ħanejtek l-istruttura legali tagħha din il-fondazzjoni. Nista' ngħid minn huma dawn jiġifieri nirringrazzjahom minn hawn il-kumpanija Dalli Paris Advocates ta' Matthew Paris u Luke Dalli hemm Dr. Michele Cardinali wkoll li qed jaħdem fuqha u n-notar tagħhom. Bażikament din qegħdin jikkomunikaw miegħi il-ħin kollu jispjegaw li din l-istruttura kif qed tiġi mwaffqa għaliex irid jgħaddi ċertu żmien sabiex l-istruttura legali tagħha tiġi mwaffqa u tkun kompluta. Però għalissa ma nistax noħroġ informazzjoni din il-fondazzjoni essaċ is-subject matter tagħha se jkun. Però li nista' ngħid żgur huwa il-ħsieb kemm tal-familja u kemm tagħna iddiskutejna bejnietna illi toħroġ lilin mill-korp tal-pulizija. Ħatkun żgur qiegħda titratta każijiet simili ta' korriment, però ħatkun qed toħroġ lilin mill-korp tal-pulizija, dik żgur. Ġifieri m'aħniex ħan nifukaw biss fuq il-korp għaliex ir-rispons li kellna kien minn ħanejtek istituzzjonijiet diversi. Fl-istat ir-rispons kien qawwi anke mill-pubbliku ġenerali, ġifieri biss l-istituzzjonijiet tal-istat, speċjalment dawk li jaħdmu magħna mal-pulizija, kien hemm rispons tajjeb ħafna. Simon kien magħruf ma' dawn il-persuni u kien hemm appoġġ qawwi. Ġifieri bażikament il-iktar il-qoddim ħankunu qegħdin naġġornaw. Hopefully din l-istruttura ħanejtek legali ta' fondazzjoni. Apparti minn hekk nixtieq nagħmel enfasi wkoll illi l-iskop tagħha apparti li ngħinu mhux lil Simon imma lil ħadd ieħor ukoll, l-iskop primarju tagħha li jkun hemm accountability, li jkun hemm awditjar indipendenti minn dawk li ħajwafqu stess li huma aħna u l-familja tiegħu, indipendenti totalment, u jkun hemm professjonalità. Għaliex l-affarijiet jew ħadd tagħmilhom sew jew ma tagħmel xejn.